Iqaf qarraq dwar id-dikjarazzjonijiet ta' dħulu tal-assi tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Kien dan il-messaġġ li waslet l-Għaqda Repubblika fittra illi intbatet lil Prim Ministru Robert Abela fejn spjegaw illi wara ruling tal-Ispeaker, il-Prim Ministru u l-Gvern tiegħu iddeċidew illi waqfu l-prassi illi jagħtu kopja tad-dikjarazzjonijiet tal-assi lill-Parlament. Fl-ittra ġie spjegat illi bħala uffiċjali pubbliċi għandhom ikunu ispirati mill-valur ta' trasparenza u bl-aġir tal-Prim Ministru u tal-Gvern huwa ċar li qed jinkiser il-kodiċi tal-etika. Repubblika spjegat li fil-waqt li ma għandha l-ebda oġġezzjoni jekk tiżdied it-trasparenza għad-deputati kollha u loġiku li d-dikjarazzjonijiet tal-Ministri ikunu differenti minn dawk ta' kwalunkwe deputat ieħor. Dan għaliex deputat huwa part-time u hu mistenni li jkollu dħul finanzjarju ieħor iżda Ministru huwa full-time. U minkejja li l-Għaqda stqarret illi temmen li d-deputati kollha għandhom ikunu fuq bażi full-time huwa pass loġiku la sa issa dan mhux il-każ, il-Ministri għandhom jixħtu d-dikjarazzjonijiet differenti. Intant l-ittra tindika illi meta l-Gvern inaqqas mit-trasparenza juri illi għandu x'jaħbi u għalhekk l-Għaqda qed tappella sabiex Robert Abela jippubblika dikjarazzjonijiet aġġornati tal-assi u l-interessi tiegħu u tal-membri tal-Gvern filwaqt li jibda konsultazzjoni pubblika dwar kif għandha tiżdied it-trasparenza fl-amministrazzjoni pubblika.